Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ppreżenta l-budget tas-sena d-dieħla li madankollu ma jlaħħaqx mal-aspettattivi tan-nies u jinjora ħafna mill-problemi soċjali. Waqt li ftaħar l-Gvern ma jżidx it-taxxi, iż-żieda mogħtija lil familji Maltin li se tkun ta' €3.49 diġà teħditilhom lura biż-żidiet li kellna matul l-aħħar 12 xahar. Iż-żieda qawwija fil-prezz tal-petrol u diesel, fil-prodotti tal-ħalib, fil-prodotti tal-majjal, il-ħobs u l-posta fost oħrajn. Fil-budget il-Gvern ma taleb da kumpens għal 5 ċentesmi żieda li kien hemm fis-sajf għal petrol u diesel. Apparti minn hekk iż-żieda li tal-Gvern hija ferm anqas mill-€4 u aktar illi kienu qed jistennew il-ħaddiema u l-familji l-aktar wara li matul is-sena kellna żidiet fil-prezz tal-ikel. Fejn jidħol il-ħalib pereżempju, jekk tikkalkula fuq familja bit-tfal żgħar li tixtri żewġ kartunijiet ħalib kuljum, dawn raw żieda fl-ispejjeż ta' €54 fil-ġimgħa u allura nofs iż-żieda li tal-Gvern diġà tiklet bil-ħalib biss. U b'żieda medja ta' 2.9% fil-prezz tal-ikel, xirja ta' €150 f'ġimgħa żdiedet b'4 u 35 ċentesmu. Fi kliem sempliċi, biż-żieda fl-ikel biss, il-flus li tal-Gvern diġà sparixxew. Għal dan kollu l-Gvern qed joffri somma ta' darba ta' €15 lil persuni li jgħixu waħedhom jew €35 lil residenzi b'aktar persuni li dejjem skont l-istatistika tal-NSO tfisser biss li ħafna persuni se jkopru parti żgħira mill-ispejjeż kbar li għandhom. Fil-budget ta' din is-sena Gvern Laburista ħabbar 1700 unit ieħor ta' housing waqt li ftaħar li għadu għaddej ix-xogħol fuq is-700 unit li kienu semmew diġà fil-budget li għadda. Il-poplu Malti wawċi jafsew li sissa Gvern Laburista għadu ma lesta l-ebda minn dawn l-appartamenti tal-Gvern. Il-budget jinkludi wkoll numru ta' proposti riċiklati li semmew is-sena li għaddiet u baqgħu qatt ma saru fosthom ir-reġenerazzjoni tal-bajjiet tal-Għadira u r-Rinella. Dwar l-ermol ta' mifnija bi problemi tekniċi fl-ajruplani u dewmien fit-titjiriet, il-Gvern kemm semma lill-linja nazzjonali u qal biss li se jkompli bi proċess ta' tiġdid mifrux fuq 5 snin li madankollu ma jissemma xejn dwaru li fit-tibdil tal-flotta. Dan fil-waqt li għawdex intesa għal kollox. Fl-edukazzjoni u s-saħħa fejn isibu problemi b'nuqqas ta' edukaturi u pagi li issa kienu konfermati li huma taħt il-medja Ewropea, dawn l-isfidi ma ġewx indirizzati. Minkejja li jinqas minn ġimgħa ilu l-Ministru Evarist Bartolo kien wiegħed li se jżid l-istipendji lill-istudenti f'setturi fejn hemm nuqqasijiet bħal edukaturi u l-professjonisti mediċi, din ma tissemma mkien għax l-istipendji se jiżdiedu biss prolata kif ilu jsir għal snin twal. Wara li ġie ppreżentat il-budget, il-ġimgħa d-dieħla issa jkun imiss ir-replika mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.